għandna biex ngħidlek lakuna fejn tidħol dak li huwa riabilitazzjoni mid-droga fejn jidħlu l-minuri. Qed nitkellem allura ovvjament għal tfajliet u ġuventur taħt 18. Dan iċ-ċentru huwa mirat speċifikament għalhekk. Huwa ċentru li ħajkun hekk inħarsu bħala residenzjali 14-il persuna, qed nitkellmu wkoll fuq servizzi ta' matul il-ġurnata, huwa ċentru li huwa mirat li bi programm ovvjament differenti biex ngħidlek b'enfasijiet differenti se jkejterja għal dawk il-persuni li huma taħt 18-il sena. Ma kenniex din il-faċilità. Huwa pjaċir tagħna li flimkien mal-Caritas li bdejna dan il-proġett flimkien li ikollna din il-faċilità illi ma niddejja xejn ngħid li hija faċilità ta' livell għoli ħafna. Sakemm ma jkollniex xi intop li ma nfux bih bħalma kellna bis-sitwazzjoni tal-COVID. Huwa intenzjonat li l-proġett ikun lest u kollha jrid jiffunzjona sa nofs is-sena d-dieħla. Nawguraw li jkun possibbli nlestu qabel imma it-target huwa lejn l-ewwel nofs tas-sena d-dieħla. Sabħal problema ta' droga fost l-adolescenti, kif qed tarawha tiżviluppa din, qed taraw żieda? Problema dejjem għandek, anke jekk għandek wieħed għandek problema, let alone jekk għandek iktar minn wieħed li ovvjament jekk inħarsu lejn dak li huwa servizzi li ngħata mid-detox, qed nitkellmu qisu madwar 700 persuna kuljum li pereżempju detox imorru metadon. U mbagħad ikollok pockets oħrajn li forsi ma tkunx qed tilħaqhom li hu żgur li kien hemm shift mill-użu ta' droga għal biex ngħidlek tip ta' droga oħra, imma il-problema tibqa' hemm huwa dover tagħna bħala soċjetà li dawn in-nies iridu ntuhom għajdilha li trid imma rridu ntuhom opportunità oħra fil-ħajja. Partikolarment faċilità bħal di fejn qed nitkellmu fuq persuni li għadhom tant żgħar, tant għadhom fil-bidu ta' ħajjithom. U dak huwa d-dover tagħna li nagħmlu minn kollox biex inwettqu. Da fil-fatt fil-firxa ta' servizzi ta' riabilitazzjoni ta' droga huwa pass enormi li qed jinħadem u jiġi żviluppat dan il-programm. Hawnhekk naraw il-partnership tal-Caritas anke mal-Gvern, speċifikament mal-Ministeru tal-Familja, u da qed jilħaq lakuna kbira li kellna f'dawn is-servizzi. L-adolescenti għandhom bżonnijiet differenti minn dawk li huma l-adulti. Allura dan huwa ċentru li ħajħares lejn il-bżonnijiet soċjali u psikoloġiċi ta' adolescent li għandu problemi ta' droga, l-għajnuna lil familji, però wkoll waqt li jkun qed joqgħotaw ħanħarsu wkoll anke lejn l-iżvilupp tal-iskola tiegħu, ġifieri li jkollu anke korsijiet akkreditati anke li ħdimna mal-Ministeru tal-Edukazzjoni biex once li l-persuna tkun qed tagħmel programm ukoll tiżviluppa dawk l-skills neċessarji għal ħajja indipendenti wara l-programm. U x'ħajkun qed isib hawnhekk f'dan il-proġett? Fil-fatt bħalissa għandna tim fil-fatt li diġà qed jissettja l-programm u għandek counseling, psikologu, social work, servizzi ta' social work, għandek ovvjament l-istruttura tal-ġurnata li minn filgħodu sa filgħaxija il-ġurnata tkun mimlija, x'importanti ħafna għall-adolescenti li nkunu ngaġġati f'attivitajiet, hemm enfasi kbir ukoll fuq it-taħriġ biex ngħidu hekk fil-hospitality, fil-media literacy għandna post fejn hawn ħafna ambjent naturali allura hemm potenzjal li jitalmu fuq l-agrikoltura u finalment l-aspett sportiv, jiġifieri kemm fil-multi-purpose court ħajkollu assault course ukoll u diversi programmi ta' wilderness training, wilderness adventure. Jiġifieri biex ngħidu hekk programm holistiku li jħares lejn l-iżvilupp sħiħ tal-persuna. Il-programm huwa mqassam fi tlieta, għandna s-servizz residenzjali, is-servizz ta' matul il-ġurnata li hemmhekk qed nikkoperaw ħafna mal-awtoritajiet tal-edukazzjoni u s-servizzi psikosoċjali, ġifieri dawk il-familji li jiġu hawnhekk għaliex pereżempju nnutaw li beda ċertu użu problematiku tas sustanzi. Qed insemmi l-familji għax il-familji huma importanti ħafna għalina hawnhekk. Meta aħna qed ngħidu qed naħdmu mad-adolescenti fil-fatt dan huwa ċentru wkoll għall-familji. Għaliex inti ma tistax taħdem mad-adolescent biss li qed jesperjenza din il-problema u ma taħdimx ma' min qiegħed jieħu ħsiebu jekk hux familja, jekk hux foster carers, jekk hux qed jgħix forsi f'komunità residenzjali x'imkien ieħor. Xi għalina il-family focus huwa importanti ħafna. Bħala programm mbagħad biex nindirizzaw is-sustanzi, Caritas se tkun qiegħda timporta programm li beda fl-Amerika jismu 7 Challenges li aħna se nkunu l-operaturi liċenzjati ta' dan il-programm
u se nkunu qed nużaw dan il-programm anke b'taħriġ minn esperti fl-Amerika li se jiġu Malta biex iħarġu lill-istaff kollu biex inkunu nistgħu nindirizzaw permezz dan il-programm l-użu problematiku tas sustanzi biex ngħinu liż-żgħażagħ jieħdu deċiżjonijiet li jwassluhom għal dak li jixtiequ fil-ħajja tagħhom.